Il-Partit Nazzjonalista mhux biss jemben fil-politika, imma għandu il-politika ta' kwalità għan-nies. U għalhekk l-aħwa ejjew inkomplu naħdmu flimkien. Jiena l-fiduċja tiegħi qiegħda fik, imma fik u miegħek nistgħu iva inkomplu ntejbu l-qagħda ta' pajjiżna, inkomplu ntejbu l-ħidma tagħna u naslu iva għas-suċċessi. Is-suċċessi għal Malta, is-suċċessi għalik u għall-familja tiegħek. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt li kien intervistat mill-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News Robert Cremona il-ħadd filgħodu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażebbuġ. Meta kien mistoqsi fuq il-protesta tal-bdiewa li saret matul il-jum tal-ġimgħa, Bernard Gregg saħaq fuq l-importanza tas-sigurtà tal-ikel fil-waqt li qal li l-bdiewa għaddej minn diversi sfidi iżda hija responsabilità tal-Gvern immexxi minn Robert Abela li jinnegozja l-aħjar pakkett possibbli. Hawnhekk Bernard Gregg qal li qed jidher biċ-ċar li Abela mhuwiex qed jindirizza l-prijoritajiet tal-poplu. Mar jivvota favur liġi illi tista' tagħmel ħsara lill-bdiewa tagħna. Mela kien il-gvern li falla fejn jitlu l-bdiewa tagħna, kien il-gvern li kellu jagħmel iżjed, li kellu joqgħod attent. Fuq l-iskema tal-prezzijiet Bernard Gregg fakkar li l-Partit Nazzjonalista huwa favur kull inizjattiva li tnaqqas il-pis tal-għoli tal-ħajja. Dan fil-waqt li spjega li b'din l-iskema ix-xirija xorta qed tiżdied fil-prezz. Huwa fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-Gvern ikun jista' jindirizza l-pjaga tal-għoli tal-ħajja fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata kif ukoll li jkun hawn fond nazzjonali li jgħin l-importaturi u l-esportaturi. Meta mistoqsi fuq ir-riforma tal-qorti ta' droga l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din ir-riforma hija waħda inkwetanti ħafna. Dan fil-waqt li qal li huwa evidenti li Abela qata' qalbu mill-ġlieda kontra droga. Huwa appella għal darb'oħra sabiex il-Gvern jirtira din il-white paper minnu fih. Robert Abela qed jgħid illi qata' qalbu mill-ġlieda kontra droga. U flok qed jagħmel dal-Gvern ġlieda kontra droga, ġlieda kontra traffikant, qed jagħmel ġlieda lill-vittmi, qed jagħmel il-ġlieda lis-soċjetà, qed jagħmel il-ġlieda liż-żgħażagħ tagħna, qed jagħmel il-ġlieda lit-tfal tagħna. Bernard Gregg qal li l-Gvern m'għandux pjana s-settur tas-saħħa bl-isptar jinsab fi kriżi totali kaġun tal-esplużjoni fil-popolazzjoni. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar fin-nuqqas ta' investiment f'dan is-settur hekk kif l-isptar San Luqa jinsab fi stab diżastruż fil-waqt li qatt ma nbena sptar ġdid f'Għawdex. Dak li qal Ġotien huwa ċertifikat li dak li ilna ngħidu aħna huwa minnu, huwa il-verità, huwa it-triq il-qudiem, huwa dak li għandu bżonn tal-pajjiż. L-ewwel ħaġa, investiment sħiħ fejn jidħol il-persuna li qed tagħti s-servizz, it-tobba, l-infermiera, il-carers, il-ħaddiema kollha fis-settur tas-saħħa. Fuq Għawdex Bernard Gregg saħaq li rridu nipproteġu l-ambjent ta' Għawdex u l-karatteristiċi uniċi li għandha din il-gżira. L-ambjent f'Għawdex irid jibqa' priorità. It-tieni, it-turiżmu f'Għawdex iva jikber, iva jkun all year round, imma anki hemmhekk irridu morru għall-turiżmu ta' kwalità, ix-xogħol f'Għawdex. Aħna rridu li min irid jinvesti f'Għawdex isib il-ħaddiema. Imma jsib il-ħaddiema għaliex inkomplu inħarġu l-ħaddiema u għaliex inkomplu anki naħdmu biex il-ħaddiem ikun qed jaraw stess futur. Intant wara din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg tkellem ma' diversi nies li kienu preżenti u qasmu miegħu id-diffikultajiet li qed jintaqgħu magħhom bħalissa.